Żieda ta €250 fil-kreditu ta' taxxa għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità li jagħtu lil uliedhom terapija addizzjonali sabiex bekk minn €500 telet għal €750 mis-sena d-dieħla. Minn din l-iskema jistgħu jikkwalifikaw ukoll il-ġenituri li ma jħallsux taxxa jew għax huma fuq il-benefiċċji soċjali inkella għaliex m'għandhomx impjieg. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li dan il-proġett huwa parti mill-viżjoni tal-Gvern għal Malta aktar inklusiva fejn kull persuna b'diżabilità jkollha s-sapport kollu sabiex tgħix ħajja indipendenti u tirrealizza l-potenzjal tagħha. Qalet li bħalissa ddieħu ukoll investiment ta' €700,000 fiċ-ċentru ħajja indipendenti Sonja Tanti f'Ħalfar li qiegħed jiġi rinnovat u mistennijiet lesta fl-2025. Qalet li dan iċ-ċentru operat minn aġenzija Support ser itejjeb is-servizzi tiegħu inkluż fil-faċilitajiet ta' aċċessibilità, żewġ kliniki għall-ACTU, plejjerja tfal li tintuża waqt sessjonijiet ta' assessjar, kliniki għall-assessjar tas-siġġu tar-roti, driving clinic speċjalizzata għall-assessjar u t-taħriġ tas-sewqan u kamra sensorjali fost oħrajn. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità, Rhoda Garland, qalet li żieda fil-kreditu tat-taxxa terapiji speċjalizzati huwa investiment fil-futur tad-diżabilità sabiex dawn it-tfal il quddiem ikunu jistgħu jgħixu ħajja aktar indipendenti. Il-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support, Oliver Scicluna, irrefera x-xogħlijiet li għaddejjin fiċ-ċentru ħajja indipendenti Sonja Tanti bħala investiment fl-aċċessibilità illi tfisser ħajja aktar indipendenti għal persuni b'diżabilità.